Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Hello. Hello. Lodwa tajba. Grazie tal-li tissegwi Espresso. Bonjour. Dawgu għalkom xew għazbir. Is-sena tajba. Auguri. Lodwa tajba espressini tana u nilqawkom għal program tana Espresso saru 9:20 minuti u aħna bdejna bl-awguri u bnaqra mużika u llum Peter Bixxira illi bdejna propju b'din il-kanzunetta Last Christmas tislima lil George Michael illi ħallina feta tant żgħira ta' 53 sena u l-biraħ fil-fatt waqt li konna din namlu il-programm fuq siti soċjali u fuq diversi siti tal-aħbarijiet kienet qed tiġri anke din l-aħbar. Ħan nkun onest għall-bidu jien naħseb ta' ċajta għalhekk ma metniex mill-ewwel, però hawnhekk anke kif qegħdin taraw kif ġie rapportat anke fuq One News u fuq diversi siti ta' l-aħbarijiet imut George Michael. Għaliex tafu li jkun hawn ħafna aħbarijiet folos li jkunu qegħdin jiċċirkolaw fuq l-internet u dak li jkun ikun qed jaqra fuq Facebook, fuq tablets tiegħu, però mbagħad ikkonfermajna li fl-età ta' 53 sena George Michael ħalla din id-dinja. L-2016 ħallona ħafna kantanti ta' stoffa. U allura naħseb li din is-sena l-2016 ser tibqa' immarkata bħala sena li tlifna numru ta' kantanti kbar. Foston Prince, kantant David Bowie, kantanti u atturi kbar, jiġifieri. Imma dik hija l-ħajja. Fil-fatt ankara one.com.mt rapportaw kif hija sena ta' mwiet anke f'Hollywood diversi artisti kbar. Interessanti, dan għadu kont qed naqra aħbar. George Michael kien sema lil xi ħadd jew ra lil xi ħadd f'Deal or No Deal. U din kienet ipparteċipat f'Deal or No Deal biex is-somma li terbaħ il-flus kun tista' tagħmel l-IVF, ma nafx jekk smajtuhiex dal-għodu. U insomma ma rebħitx ammont ta' flus biżejjed u George Michael kien ċempilla b'mod sigriet, jiġifieri mhux biex jagħmel ħafna pubbliċità minnha u ta' $15,000. Biex din il-persuna se tagħmel l-IVF. Jiġifieri George Michael kien dak it-tip ta' persuna wkoll, ġenerus wkoll. U qed insemmu l-ġenerożità bla dubju ta' xejn dal-għodu kulħadd jitkellem fuq l-istrina tal-bir. Hawn hija r-rapport tara li kont qed ngħidilkom. Tgħid li George Michael ta' $15,000 lil mara li xtaqet tarbija permezz tal-IVF. Qed insemmu l-ġenerożità u bla dubju dal-għodu kulħadd jitkellem fuq is-suċċess tal-istrina. 5 miljoni u kif 5 miljoni u nof, su tgħidha, għax laqas nafni.
Laqas naf ngħidha l-ċifra. Proset lill-poplu Malti wawċi hawnhekk qegħdin naraw l-eċċellenza tagħha l-President tar-Repubblika ta' Malta, Mary Louise Colero Preca, kif inqabżu l-5 miljun euro. U l-atmosfera li kien hemm is-sena l-oħra kienu qabżu l-4 miljuni u 20 elf. Din is-sena 5 miljuni u nofs, jiġifieri aktar minn 1,400,000 mis-sena l-oħra. Proset lil kull min ikkontribwixxa u bla dubju ta' xejn dalgħodu hemm ħafna minnkom li qegħdin isegwu espresso f'xandira diretta li l-bieraħ kienu parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ċelebrazzjoni ta' solidarjetà. Jiena kont hemmhekk flimkien ma' diversi personalitajiet oħra illi tajna l-ħin tagħna, tajna s-sem tagħna f'din l-istina. Però l-akbar applaws tmur lill-poplu Malti Wawċi kollu illi kontribwixxa bil-kbir għal din il-ċelebrazzjoni ta' solidarjetà. Il-bieraħ hi kemm konti qed sew Peter. Aħjar? Ħanejdlek dak il-makeup familjili, eh? Dak il-makeup skurawni żejjed. Nixa ringrazzja lill-Gerrit De Giorgio hekk wieħed minna wkoll li l-bieraħ kien hemmhekk jieħu ħafna u ħafna ritratti u grazzi ta' din it-tifkira wkoll. Il-bieraħ kienet ġurnata speċjali ħafna l-poplu Malti Wawċi u proset kif qed ngħid lill-poplu Malti Wawċi kollu, però proset kbira lill-eċċellenza tagħha l-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca li taħdem ħafna u dak il-fond issa ser ikun użat tant tajjeb għal min verament għandu bżonn minn ħutna l-Maltin u l-Awċin. Mela, proset il-listrina, ħamorru għal-ħsib tal-ġurnata minn hawn ftit tal-ħin ieħor. Nibdew ir-riċetti tagħna u allura nagħti l-għodwa tajba lil-kok tagħna Josef Baldakino li nsab magħna fl-istudio. Good morning! Tista' tagħna naqra applaws tagħna naf li l-għadha tal-miliet, imma jekk iċċaqilqu naqra jdejkom. Napprezza li għalmenu ma twaqqawni xaċċajt ma Josef li għatta parzi ħadna pjasir bieħ. Tajjeb, bonġu Josef. Bonġu. Kif aħna? Tajjeb, aħna, iva. Kif għaddejtu l-miliet inti? Ma l-familja, kellna flimkien u hekk. Tajjeb. Le, kellna miliet. Miliet, eksa bieħ. Le, l-lumu sensa jru jdaw inti, Peter. Alla volja rbaħtli, namlu oħra, tamma jow fi żmien l-Easter, issa namlu oħra. Sfigolla. Sfigolla. Jiena nagħmilha bajda kieku l-figolla. Ma insomma, illum għandna żewġ riċetti. D'interessanti llum. Ser nagħmlu riċetta bil-fdalijiet li forsi fadlilna minn jekk fadal mill-ikla ta' nhar il-ħadd mis-ser Duq, Mid-Dundjan. Ħana għamlu ek, riċetta interessanti, għallek l-istu la pesu karta minna uftit tal-ħin ieħor namlu din il-riċetta flimkien ma' Josef Baldakino il-kok tagħna fil-programm Espresso. Jiena nixtieq nirringrazzja lil dawk il ħafna li l-bieraħ inaqdu magħna matul il-programm speċjali li għamilna propju l-għada tal-miliet. Grazzi lill-kumitt tal-spettaturi tal-kummenti li għaddejtulna. Mela, ħammorru għal ħsieb u xek. Però qabel il-ħsieb ippermettuli ħan fakkarkom naqra fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Tellajna ritratt jiena u dal-imbrek xeflandi. Josef, bir-rigali f'idejna. U qegħdin nistaqsu. X'tippreferu bħal suq żmien ta' ħafna rigali, żmien ta' ċelebrazzjoniet, però x'tippreferu? Il-miliet, ġifi dak kollu li ġib miegħu lejlet il-miliet, il-ġurnata tal-miliet, l-ikla tal-miliet, jew l-ewwel tas-sena. Ġifri jinnaf lejlet l-ewwel tas-sena, x'kien taqleb is-sena, il-ġurnata tal-ewwel tas-sena, x'tippreferu? Peter, x'tippreferi? Il-miliet jew l-ewwel tas-sena? Il-miliet. Il-miliet. Josef, x'tippreferi? Il-miliet ukoll, l-offert kummerċjali qed narhom naqa' vagi. Il-miliet ukoll. Nagħti merħba lil hemm qegħdin jippreparaw wara lejlet l-ewwel tas-sena hemmhekk. Nagħti merħba lid-direzzjoni tagħna. Illum għanna l-Lewis, għagġus, bonġu Lewis, xie preferi il-miliet jew l-għol tas-sena, għaddulu l-messagġ. Il-miliet, għanna l-Gianluca, xdeħ, emmek ikun fuq il-kompjuter jabdejti għanna u kollox, xie preferi? Lejt, il-ġimgħa l-kbira. Il-miliet. Umbagħad għanna l-papa Redent, l-lum jgħid fuq is-sound, xie preferi Redent? Il-miliet, naħseb. Il-miliet u dis-sena kien isbaħu. Umbagħad għanna l-Dillian. Miliet, Emi, Jurgen,
kolla l-miliet. Għanna l-Justin u koll. Justin, għanna trasmissjoni ta' Justin l-lum. Xi preferi Justin, jek jistaj kelli? Il-ġurnata tal-paga. Qabel kienet, qabel. Xi preferi l-miliet jew l-ogħol tas-sena? Ejdu anke intom it-telespettaturi l-miliet. U għanna l-Martin diġà jinsab hemmhekk mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali illum ser nitkellmu dwar l-għajnuna medika u l-karta r-roża minn hawn ftit tal-ħin. Ieħor Martin, il-miliet jew l-ogħol tas-sena? Nippreferi l-miliet, proprj bejn il-miliet u lajt għax inti semmejt lajt nippreferi lajt. Vera? Iva, speċjalment ħames ix-xirka. Eħe, zeħ, ħamis il-ċirka, eħe, vera, zeħ, ġurnata sabiħa. Mela, ħbib, ikbunna fuq il-paġna ta' Facebook u jgħidunna x'taħsbuntom l-espressini, ħammarru għal-ħsieb u ġek Peter Kċina, mbagħad Martin, illum ser nitkellmu dwar l-għajnuna medika u l-karta roża. U allura jekk intom tixtiequ tistaqsu xi mistoqsija lil Martin mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali tkunu tistgħu tagħmlu dan minn hawn u ftit tal-ħin ieħor waqt il-programm tagħna u tagħkom Espresso, il-ħsieb tal-ġurnata. Għadu għattajba, grazzi li għazit l-segwi Espresso, isma ftit iħseb tal-lum. Emmen fikin nifsek. Zum ħseb kull-jum. Zur isma ftit.com ġew zur il-pagġna ta' Facebook isma ftit. Għazahjar, il-lum kull ħatijatas. Bless you. Thank you. Dwek tisibaw xijatis. Għaz kulħat jatas. God bless you. Kollu fl-istaġun tija, u. Ejwa. Mela, Josef, l-għonet, grazzi li tinsab maħna. Il-ġurnata t-tajba. Il-ġurnata t-tajba, ħabib tijaj. Grazzi li tinsab maħna, din bissajta ħbib. Napprezza ħafna l-impen tal-mistidna tagħna anke f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Kulħadd ikollu ċ-ċelebrazzjonijiet tiegħu, kulħadd ikollu l-ħin tiegħu mal-familja, kulħadd ħa nkunu nisma'kom forsi ma jkollux aptit illi jagħmel dak li s-soltu jagħmel matul is-sena għaliex toħodha naqar iktar easy anke fejn jidħol xogħol ejja nkunu onesti li xi kultant tgħid heq f'dawn iż-żminijiet ma tantx tieħu pjaċir taħdem, però kollox irid ikun. U allura napprezza ħafna l-impenn ta' Josef, napprezza ħafna l-impenn ta' Martin bu ħaġru l-mistidna kollha illi għandna fil-programm tagħna llum u anke l-kru tekniku kollu. Mela, llum mhux hekk, jien għedt illi għandna xi riċetti, xi fdalijiet li fadlilna mill-miliet. Mela, dak li jkun forsi jsajjar xi don djan jew iktar tradizzjonali kif serdu. U ħafna drabi dejjem jifdal dik innaqra iktar dak innaqra żejjed. U kulħadd x'għan għamel bih, x'għan għamel bih, tipprova s-saħni jinxifflek u x'naf jiena. Ma allura ħan għamlu riċetta b'mod kif tista' tutilizza dak il-fdalijiet li jifdallek. U mbagħad ħan għamlu riċetta oħra u kont qed naqra kombinazzjoni il-kommenti li kien hemm fuq il-paġna ta' Facebook. Tiġem il-lele mhux illum. Meta kont qed nipprepara riċetti. Kont qed naqra naqra l-kommenti li hemm u kien hemm persuna waħda mara nsejx kien jisima. U kien bet għalet biex nagħmlu xi naqra riċetti vegetarjani. Iva. U forsi ta' fin dak li jkun issa ġej l-ewwel tas-sena forsi ħajsajer xi ħaġa d-dar u nagħtu dik l-option ukoll. Suġġeriment jiena vegetarjana għamlu iżjed riċetti għal persuni bħali. Eżatti. U fil-fatt għamiltilha like inti ħabib tiegħi. Eżatt. Qed nara, qed nara hawnhekk. Allura dik it-tieni riċetta li ħan għamlu. Li ħajja riċetta bil-koskos u l-bajt u l-asparagus. Nisperaw li tintogħob u nagħtu xi idea oħra. Tħan itlob naqra xi tnara li tiġabdu diħlin il-kummenti dal-għodu hawnhekk fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, però komplu kbanna l-kumment u jgħidulna x'tippreferi jekk hux il-miliet jew l-ogħol tas-sena fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, però ħan itlob l-direzzjoni. Ituna l-ingredjenti tajjeb. Iwa. Hemmhekk ara tiġi qegħdin naraw il-kummenti diħlin b'mod dirett, aħna ninsabu f'xandira diretta, mela liema riċetta nagħti l-ewwel. Tad-dundjan, mela ħan itlob lill-direzzjoni ituna l-ingredjenti propju tar-riċetta tad-dundjan. Jiġifieri krebs bil-fdal tad-dundjan jew serduq. Tajjeb? Issa għal pancake mix għandna bżonn
100 gram dqiq, żewġ bajdiet, 300 ml ħalib u marfa żejt. Issa, għat-taħlita tal-mili għandna bżonn 200 gram dundjan. Serd jew inkella serduq misjur. Basla, karrotta żgħira, żewġ imgħarref sweet corn, ftit stok tat-tiġġieġ, noċċa miskata, ftit tursin, ftit krema maquda, bżar u melħ. Aħ dir rieħa tal-krem vera tużobni. Mela, hemmhekk tajna l-ingredjenti tajjeb infakkarkom illi dejjem ikunu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Mela, se nagħmlu. Mela jiena sakemm kont qed tagħmel l-introduzzjoni bdejt nagħmel il-crepes li qegħdin hawnhekk, prattikalment isek qed tagħmel pancake, mela għandek ir-riċetta tal-pancake, tal-pancake mix, kemm tħallat kollox f'daqqa bil-wisk u tħalli idealment tħalli jagħtuqgħod mill-lejl qabel. Ir-raġuni illi biex l-affarijiet jinkorporaw iktar flimkien u t-taħlita tiġi kaħjar biex tużaha. Mhijiex xi ħaġa 100% bil-forsi tagħmel, hekk imma idealment biex ikollok prodott dejjem aħjar tagħmelek. Jiena preparajta mill-bieraħ u ħallejta ġol friċċ u llum għamilt il-pancakes. Issa għat-taħlita tad-dondjan nibdew billi naqlu naqal basla. Jiena l-basla qattajta xuxa. Ħalli nibqgħu nsibu dik il-gidma meta nlestu t-taħlita. Mela hemmhekk qegħdin naraw il-basla. Issa naqra melħ. Naqra bżar. Hawnhekk għandi id-dundjan. Dundjan ħad tuża inti? Jom it-tnejn. Jiena ser biex inkun onesti ġiċ għandi. Dai, badi xinda, jekkel to kollu. Ejja, kunu onesti, mela ħabib tijaj. Ejwa. Emmek taj possibilta oħra, u jek dakri kun għamil tijġa. Mela, jira zaħsejt mek ketlu tlundu, jgħatu zaħsejt sortu, għalli fuq propjament tiġiet, għadik, għalli. Ujwa, ejja, mux, l-istess, ma zomma. L-istess, mux l-istess, ma ġifri tista ta' ti. Eżatti. Xa ħagħa oħra, ġifri dundja, s-serdu jgħu tiġiet. Jek sajjar tajra, għandek mod kif tu t-liġġaħħa. Meza. Tajbe, dani. Ħadit tfakħa? Issa. Le, bajt, mux set bit, ġifri. Ah, għanna bajda. Ejwa. Kbira dil-bajda l-lum. Ġabet ruħa. Ġabet ruħa. Mela, tfajna l-karotti. Isma ħanajdu morru għal-reklami u nibdew ma' Martin, u xek. Mela, ħanajdlek sena, ma' jizina seta' għamel, mek fajt it-tġi ġassardu għajju d-dundjan. Eżatt. Tajjeb, mek t-tfa kollox braqqa. Eżatt, issa. Namlu t-tisjira. Nżidu. Naqrek tartar wara li jgħamal gamma kollox nżidu il-krema u naqnu ċemiskata u tursin u ħallu għattek bil-mod. Jiena f'dal każ krema użajt il-krema dik li tkun maquda ħafna li tkun vegetable based. Ir-raġuni hija li nkella l-crepes jixxarbu ħafna dawn mhux ħa nagħmlu bħal kannelloni naħmuhom mill-forn. Anħallhom jisom pancake biex niftiehmu jisom pancake mimlija. Taf inti issa wara l-festu jekk dak ikun anke forsi jkun b'dak li kelt ilu hekk. Allura anħallhom naqra iktar effett. Mela, diħlin ħafna kummenti fuq il-paġna tagħna ta' Facebook ta' dan ngħidilkom grazzi tal-kummenti li qegħdin tibatulna, intom li qegħdin tseguna f'xandira diretta propju dal-għodu, però qabel naqra l-kummenti għaliex qed isir il-ħin, ħa mmorru għal messaġġ promozzjonali flimkien ma' Rita tal-Konimex u mbagħad nidħlu mal-ewwel flimkien ma' Martin Buħaġar se nitkellmu dwar l-għajnuna medika u l-karta r-roża. Jekk intom qed telespettaturi tixtiequ tintervjenu magħna tistgħu tagħmlu dan b'mod dirett fuq il-linji tagħna ngħidulkom minn hawn u ftit tal-ħin ieħor. Messaġġ promozzjonali.
Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u ħdejja din taraw lir-Rita kif inti Rita. Jien alright, aħjar nibdew għaliex għandna ħafna u ħafna. Ħa nibdew minn naqra minn quddiem illum. Tajjeb hawnhekk għandna ħafna affarijiet ta' kif wieħed jista' jnaddaf l-art. Tieni naqra l-prezzijiet tagħhom, dan li qegħdin naraw pereżempju bħalissa. 12 euros? 12 euros. Għax aħna nħobbu nillustraw l-art u jinġbru il-fluff, anke speċjalment jekk għandna l-annimali huwa dejja li ħafna. Mbagħad għandna jgħid. Dak iktar naqra iktar sofistikat għall-prezz ta' 15 euros. Mela dan naqra ikbar ukoll. Naqra ikbar kif qegħdin taraw, eħe? Divri dan jiġi 15 euros. Iva, issa ħammorru għal dan li huwa 20 euros. Issa da x'jagħmel għandu liver hawnhekk. Dan fih dan l-ispeċi ta' fliskun, jiena qlajtu. Mela, għandek dan il-fliskun, ħanuru hawn. Tajjeb, eħe. Mela, dak timleħ bil-ilmaw id-detergent. Iddaħlu hawn. Iddaħlu hemmhekk, postu. Inti tafas minn hawnhekk u jisprejjalek. Waqt li tkun qed tagħmel il-movement. Jisprejjalek u jillustralek l-art fl-istess. Tajjeb, u l-prezz tiegħu dan? Dak huwa 20 euros. 20 euros. U mbagħad għandek dak il-viola ħdejh. Issa dan. Dan novità ġdida. Dan jinbih 15 euros wieħed, però tnejn jinbijaw il-prezz ta' 25 euros. Kif li jintom żadi franka u l-flus. Mela inti hekk hija tmob. Se daħlu fil-barmil ħataħsel l-art. U biex nasruh kull ma nagħmlu. Nasruh hekk. Erġa' minili, erġa' minili, ma ngħidli. Ara, qed nissikkiż. Qed taħsa. Nerġa' nirreleasja hekk u jerġa' jiġi mob u nerġa' jiena naħsel l-art. Biex naqsar dejjem nagħmel hekk. Kemm huwa dak? Dan wieħed 15 euros. U tnejn. U tnejn 25 euros. Jiena pereżempju naf jekk hemm xi ġirien qegħdin jarawni jew xi familjari. Tgħid tara ħanixri wieħed. Jien pereżempju waħti pereżempju. Importanti għandu dan huwa microfiber. Ara fil-fatt tinduna kemm hu soft. Wieħed materjal apposta biex ixxotta tajjeb ħafna wkoll. U kif qegħdin taraw trid barmil normali m'għandek bżonn tlebda tip ta' barmil speċjali. U inti dejjem taħsel. Il-prezz erġa' fakkarna? Mela wieħed 15 euros u tnejn 25 euros. Jekk tordaw tnejn, nistgħu nagħmlulkom delivery. Qasart il-mopp inti. Anke biex terfgħu tista' terfgħu hekk ukoll. Qed jistgħu ċemplu n-numru li qegħdin jaraw fuq l-iskrin tajjeb Rita. Jo, ovvjament jiġu Konimex triq il-Pitkali ħattart. Issa hawnhekk għandna ħafna aċċessorji u varjetà ta' fuħħar għall-ċina. Dejjem ġibna l-fuħħar u issa raġi għandna konsenja verament tajba. Daw dejjem jitolbuhom dar reċipjenti tal-fuħħar. Mela daqsijiet differenti. Iva. Pereżempju dan kull huwa 5 euro biss. Iż-żgħir. U mbagħad għandna l-ikbar jiġi għal 7 euro. U mbagħad tibqa' tkabbar. Eħe, issa jiġi għal 10 euro, tajjeb. U mbagħad terġa' tkabbar 12 euro biss. Dejjem qegħdin ngħidu it-tondi. Fuħħar. Ma jwaħħalx tajb għall-microwave, tajb għall-convection oven, tajb għall-forn. Jiġifieri m'għandekx problema f'liema mod tissajjar fih dak ir-reċipjent. U mbagħad għandna l-kwadri. Għandna l-kwadri. Dik aħel waħda. Iż-żgħir jibda minn 4 euro. Anke jekk tagħmel it-torti tagħmel porzjonijiet għalihom tajba wkoll. U mbagħad itkabbar naqra. Għandek 7 euro, tajjeb, u l-kbir jiet għal 12 euro. Tajjeb, ġifieri issa tagħżlu bejn it-tondi u l-kwadri. Dejjem ftakru li qegħdin nagħmlu l-messaġġ promozzjonali tal-Konimex li jinsabu triq il-Pitkali ħattart. Ma jwaħlux tajbin qed ngħidilkom tistgħu tużawhom fiex tixtiequ fil-forn fil-convection oven fil-microwave. Isma' jekk hemm xi anzjani qegħdin jaraw jistgħu jċemplu ġifieri. Iva jistgħu jċemplu. Tajjeb, proset in-numru li qegħdin taraw fuq l-iskrin. Daw għax l-aħħar darba ma kellix ċans nispjega fuqhom. Ara kemm huma ħelwin, ornament tal-miliet, l-istess ħin tista' teħ bħala rigal. Miegħu jien ftaħt wieħed għax kull wieħed għandek gadget miegħu di pereżempju hija kalamita u hija open air ukoll. Kalamita tara. U fliexkun bil-frott ġewwa fiha għall-prezz ta' 10 euros biss. Ħelwin ħafna. Tkun missjonan xi ħaġa. Hija xi ħaġa mhix ta' soltu. Sabiħ, proset. Issa mbagħad għandek aktar affarijiet hawnhekk dawk x'inhom Marita. Mela, vacuum bags dawn iġu bżonn non żgur anke nistaġunal ieħor biex nippakkjaw l-affarijiet. Proset. Kemm qegħdin daw? 5 euros? 5 euros. U għandek is indifferenti, fil-fatt il-kulur dejjem jindika ukoll il-qies għandek il-qies ta' kull borża kemm tkun kbira. Dak forsi li jinna fir tkun ibidel naqra l-gwaddarobbi u għal-kull kemm tiġbed eħe hemmhekk. L-LED emergency. Ejja, ħanejlek kemm importanti, speċjalment anke jkun il-maltemp imma rrinna d-dawl, għandna din l-LEDs turi ħafna u ma taħlix ovvjament. U tagħmilha fejtrit anke għandek garax m'għandekx dawl. Tista' tużaw ukoll. Vera, kemm hija dan? Bħala prezz, jiġifieri prezzijiet tajbin ħafna, dejjem tistgħu tmorru għand il-Konimex 25 euro. 25 euro
Ideali, per eżempju, fil-garax m'għandix daw, Lara. Eħe, tuħu dak, tiċċarġaħ u teħdu miegħek. Tajjeb, inkun se naħsel il-karozza, per eżempju. Din rigal sabeħ ħafna. 25 euros. Eħe, di la Roma lamp, tista' titfa' l-għandka dawk il-irwejjaħ biex inti jiftħulek imnifsejk u jagħmlu lek l-arja sabiħa fid-dar. Vera rigal. Huwa ornament sabiħ u l-prezz verament tajjeb. U l-aħħar hekk għandna lamp stand sabiħa ħafna hawnhekk biex tistgħu tarmawha f'anke f'xi kurutur. Din il-lampa li hija verament sabiħa wkoll. Ovvjament dik tintrama u tiġi kbira x intom qegħdin taraw ħaġa kaxxa żgħira. Grazzi Rita, qed għalli ġejt hawnhekk wassalt dawn il-prodotti lit-telespettaturi tagħna jiena kif ngħid dejjem f'dan il-ftit ħin ma nistgħux nuru x'għandulkom hemmhekk, morru hemmhekk, għandhom ħanut mimli. Mimli tajjeb ħassibu staff li jgħinukom jgħidulhom li rajtu dan ir-riklam waqt espresso, anke qegħdin taraw dan ir-riklam fuq Facebook. Dejjem ftakru Rita u Konimex. Saru l-10 neqsin 4 minuti f'xandira diretta grazzi li qegħdin tagħżlu espresso il-programm ta' filgħodu li anke propju f'dawn iż-żminijiet ta' festi aħna nibqgħu hawnhekk inżommulkom kumpanija anke bħalma minna l-bieraħ l-għada tal-miliet u nixtieq nirringrazzja lill-kumpaniji kollha li jgħinuna fosthom lil Rita u l-Konimex grazzi minn qalbna u minn qalbna nawgurawlkom il-festi tajba lilkom u l-istaff tagħkom u lill-klijenti kollha tagħkom grazzi li temnu f'espresso u l-espresso. Pressini tagħna. Intant qed tilkom li qabel ir-riklami qed tilkom li ser inkun qed niltaqa' ma' Martin Boħaġar. Bonġu Martin. Bonġu lilek. Grazzi li tinsab magħna u l-festi tajba lilek ukoll. Lill-poplu Malti kollu, prosett tal-bieraħ il-poplu Malti tal-ġurnata. Ekku, kienet ġurnata speċjali ħafna li l-bieraħ il-poplu Malti kontribwixxa bisħiħ biex inġabru dik is-somma rekord somma fenomenali wkoll. Martin, ser inkun qegħdin nitkellmu dwar l-għajnuna medika. U l-karta roza. Ekku. X'differenza hemmhekk bejn l-għajnuna medika u l-karta roza? Mela, hemm differenza żgur bejn tiġi ġo d-dunja. Smajtu xef, ħej. Għallek hemm differenza bejn il-karta roza u l-għajnuna medika bħal iktar milli hemm differenza bejn it-tiġi ġo d-dunja. Ħa nibdew naw. Ħafna nies Ija domanda li għajduna li sma' jina nħu għandi l-karta roza, kif nħu tal-Mart, jew nkella l-kontra. Minn kejl t-nejjaqgħu taħt kondizzjoni xint għandek kondizzjoni medika, allura inti jekk għandek ċertu Mart għandek bżonn il-karta roza biex iġib xi ċertu mediċini u tal-Mart ovvjament għandek ċertu għajnuniet, però hemm ivarjaw, hemm differenza. Ħa nibdew minn hawnhekk. Minn kif spjegajt fi programmi oħrajn, mill-ewwel tas-sena li ġej jekk alla jrid. Jiġifieri minn nhar il-ħadd. Ekku. It-test ta' mezzi f'dak li huwa kapital ħajġi l-istess, qabel ma jkunux l-istess. Qabel għall-għajnuna medika l-kapital kien 14,000 u 23,000 għal miżżewweġ u fil-waqt għall-karta roża kien 9,300 għall-persuna wieħeda u 16,300 għall-koppja. Jekk għall irid minn nhar il-ħadd ħajġu t-tnejn l-istess 14,000 u 23,000. Wol diri mhux se jkun hemm dik id-differenzi bejniethom. Imma x'inhu importanti? Illi min biex tieħu l-għajnuna medika, u dak li niħsejħulu tal-Mart, għaxi kif huwa. Hemmhekk isiru żewġ testijiet, it-test ta' mezzi u t-test mediku. Meta bniedem iġi għall-karta roża, jekk l-argument għandek u ġieħ teras, ħan użar kelmek, u għandek bżonn xi mediċini għallu ġieħ teras, inti mort uffiċċju distrettwali, iġġib na reċetta li għandek bżonn mediċina tal ġieħ teras, u jekk inti ħa taddim it-test ta' mezzi, sewwa, ħandu kull-karta roża. U mhux se nagħmlek l-ebda test mediku. Ġifier ma tgħaddix minn għand quddiem bord mediku. Mhux għandu kan x'għandek ġieħ teras u x'vjar għandek ġieħ teras. Imma għall-għajnuna medika barra t-test ta' mezzi li l-ewwel ħaġa li jsir, għax l-ewwel ħaġa li nagħmlu huwa t-test ta' mezzi jgħaddida, iva jgħaddi. Mela jekk jgħaddi u mbagħad ngħadduh quddiem il-bord. Mhux se noqgħod intellek quddiem il-bord toqgħod tinqala mid-dar tmur il-Mater Dei fis-sija nostra nofsina biex jagħmluk it-test mediku u mbagħad ma tagħtix mit-test ta' mezzi. Allura biex naqsu l-iskariċċ, nagħmlu t-test ta' mezzi, jekk dik il-familja dik il-persuna tgħaddi mit-test ta' mezzi u mbagħad inqas huwa quddiem il-bord.
Issa, jekk il-bord mediku jiċċertifika dak li qed tapplika lih, ovvjament tanħarsuha għall-għajnuna medika. Hemm il-għajnuna medika titħallas irid ikollok kundizzjoni li hija kif taqbad tgħid, hija kronika. Bodri inti tieħdi xi tip ta' dieta partikolari. Jinnaf mar tal-qalb, kliwi, pressjoni għolja, xaħam fid-dem, kolesterol, x'nistgħu. Dak it-tip ta' jnunit, hemm oħrajn possibbli qed insemmihom kollha, imma id-bord tagħna ħajżaminak. Importanti illi meta tmur it-tabib tiegħek jindikalna x'għandek, però ma jfissirx għax it-tabib tiegħek jkitblek jekk aħna noqogħdu fuq. Naw ġenerek jgħid ħajrek il-bord tagħna. Ok? Il-budget li għadda mhux dan ta' qablu kien hemm tibdil sostanzjali f'dak li huma nies li jistgħu japplikaw għall-għajnuna medika fis-sens li qabel jekk kien ikollok ġuvni li jgħix ma' familja illi kien ibati minn bipolar, kien ibati minn tip ta' depressjonijiet, dan sata ma kienx jista' japplika għall-għajnuna medika, imma it-test ta' medzi kien isir fuq il-familja tiegħu. Mill-budget li għadda, fadli li mhux li għaddissa ta' qabel nagħti nirrepeti, nies li persuni li ġuventu li jew xebbiet li ma ġirituri tagħhom jibgħatu minn bipoli jew kundizzjoni medika oħra ta' mentali, dawk jistgħu japplikaw għall-għajnuna medika u t-test ta' mezzi jisir fuq individwali. Iva, fadli jekk missieru għall-argument huwa miljunarju u m'għandu xaxja tal-ej laħu żgħar kelmek, għax li dak li għata missieru bad tħajrtu forsi wara l-mowt ta' ġenituri, imma s'issa m'għandu xejn, da jista' jikkwalifika. Dik huwa tabdil sostanzjali. Hemm il-karta roża naf ġan seħħan ġan fuq il-karta roża s-sena. Ħal ma f'ekna ra Martin jekk hemm min jixtieq jistaqsi xi mistoqsija, Martin qed jispjega tant tajjeb, ma jekk hemm min forsi mhux jifhem xi ħaġa jew jixtieq jistaqsi xi mistoqsija dwar l-għajnuna medika. U l-karta roża tistgħu ċemplu fuq 2122 79 5 jew kela 2122 79 6. M'għandniex għal fejn inkunu nafu isimkom, tgħidulna biss il-kastakom u Martin ikun jista' jwieġeb ukoll fuq dak li tgħidulu intom. Mela ħan nerġa' ddur fuq il-karta roża, xejn. Hemm il-karta roża barra tibdi li semmejt li sar f'dan il-budget li tal-lajna is-ceiling, il-kapital bħalma kien tal-għajnuna medika. Semmejt ukoll anke fi programmi oħrajn illi dawk il-persuni b'diżabilità severa dawk ħajkunu taħt it-tier 1, dak l-ewwel saffa ta' nies illi huma persuni li ma jista' jagħmlu xejn daw, illi għadna l-pensjoni tagħhom ħad titħatolha b'mod drastiku, għadna ħad titla fi żmien fil-futur ħad tuħolha iżjed, dawk awtomatikament ħajkollhom il-karta rroża b'mod awtomatiku, għadha l-mistoqsija għadu nsaqsuhom. Mbagħad it-tieni faxxa dawk li huma b'diżabilità ħanajdu hekk kif nifhmu llum. Dawk jekk ħanamlhom test il-karta rroża id-dħul li daħlu mhux xogħol mhux se jiġi kkunsidrat bu daħan naħdu fuq il-kapital. Imma huwa importanti illi meta persuna tmur biex tapplika l-karta rroża. Hemm ħaġa tittifhem illi aħna bżonn għandna bżonn id-dokumenti bankari tal-kapital li għandek. Għax ħafna min-nies jgħidu lhom intom ma tafux għandi. Iva vera, aħna nistgħu nagħmlu ċertu riċerki, però dak ir-riċerki ma jsirux mill-ewwel. Allura jekk inti tit il-karta rroża dakinhar, Dem bżonn li tiġi bl-. Kemm iddum biex toħroġ il-karta rroża? Dakinhar stess intuwilek. Dak il-ħin stess jagħmlu test ta' mezzi u within 5 minutes intuwilek. Allora importanti li inti ġibilna id-dokumenti bankarju u l-kapital li għandek u dak il-ħin. Ħalli ħan nkunu nista' naħdu ilek. Issa, ġieli kien hemm każijiet rari li kien hemm ħafna nies nil kisma. Ħallina d-dokumenti jew jekk naħdmu lek huwa jeżjed tard għalija. Imma dakinhar stess intuwilek il-karta rroża, jew inkellek għall-dokument tal-isma ma nistax niġi, l-uffiċċju distrettwali u mbagħad jibgħatlek kollox bil-posta. Ma dak in-nas test inħadem, wadri tiġi maħdu u awtorizzata. Nappella sabiex fid-dikjerazzjonijiet li jagħmlu in-nies ikunu onesti. Ftakru li u di anke kemm ngħidha kemm f'dal programm anke fuq programmi oħrajn fuq stazzjonijiet oħrajn. Il-mediċini jiswew ammont ikbar ta' flus. Wadri jekk ħan nużaw il-karta rroża. Nużawha bil-għaqal. Nużawha bil-għaqal. Ma nġibux dawk il-mediċini mhux minkejja li t-tabib jordnalek faxxa u ingwent u jinnaf xi ħaġa oħra, jekk m'għandix bżonn il-faxxa ġibix. Jekk m'għandix dak l-ingwent għax għandek nejn oħra ġibux. Imma anke mill-aspett fid-dikjerazzjonijiet tagħna. Ejja nkunu onesti, jekk inti għandek ħan użu l-kelma 1000 euro l-bank, iddikjaraħ. Jekk m'għandix bżonn toħodix. Naw ġeni nirrepeti, dawn huwa ammonti ta' flus kbar.
l-kull gvern jinvesti fil-medicina, fil-saxħa. Ningrazzjaw l-alla l-nasptar bxejn. Fudur jekk inti mandek bżonna bġan ir-repeti xaħġa, għaxġa għandek, maġġibu iġu. Edem, t-skadi, mit-sassa taqqall bżonna xaħti uħur forsi marru ma sabiex, xinti tħatta inti, jenkunu responsabli. Xinumma il-benefiċi principali? Għax forse dak li jkun jitħawwad karta moħra jew kartuna moħra. Iva. Tal-kartuna tal-karta roża. Mela, il-karta roża. Minn il-karta roża għandek benefiċċji kbar ħafna. Għalhekk qed ngħid inkun onesti f'dik il-kwestjoni tagħna. U proċett tad-domanda li għamiltli. Mill-ewwel ħaġa, tista' ġib kull mediċina kważi. Appart li għandek is-servizz tad-dentist, id-dentatura, għandek il-visa tan-nuċċjali. Dejjem tal-gvern, tagħmluhom il-gvern, għandek sussidju fuq in-nuċċjali, għandek sussidju fuq is-suletti taż-żarbun. U hemm xi kafpas li jimmitu ta' kemm. Iva, ma tix taqbess, kif spjegajt, bħala f'kapital. Le, le, l-diment li jien għaddejt minn testament zi għandi l-karta roża. Iva. Hemm xi li jimmitu ta' kemm jien naf nista' nuża minnha. Le, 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 jekk kassaħħa tal-argument, illum għandi l-influenza u t-tabib tak mistura s-sola u għallu ċiħta ras u forsi tant antibiotik. U l-għada jidnaf. Titmunat id-dentist. Titmunat id-dentist, tista tawġat mur. Podri memxejn xejn il-limitak, għalek etna n-enfasizza li nkunu onesti fil-dikjerazzjoni tagħna meta ġi biex toħroġ il-karta roża u nużawha bil-ħal. Voldri nar smajt każijiet fejn kien hemm nies kienu responsabbli bil-mod kif użaw il-karta roża. Issa, jekk inti. Tista' tittieħidlek il-karta roża? Jista' jkun hemm każ illi meta. Jifrek jiena għandi l-karta roża. Iva. U hawnhekk qed nagħmel appell lil ħafna telespettaturi li jkun qegħdin segwuna bħalissa u li għandhom din. Jekk jiena għandi l-karta roża. U ma użajtiex kif suppost. Tista' tittieħidli? Jekk ma użajtiex kif suppost, ma nistax waqfu aħna. Jew li għamilt abbuż minnha. Jgħidu għamil dikjerazzjoni falsa magħna. Aħna nista' waqfu ilek il-karta roża, kif aħna jiddaħlet ilna ċertu informazzjoni li inti għandek mhux kont bankarju qed m'għandek tlieta li meta toddhom flimkien ħebżu it-23,000 jew inkella l-14,000 euro. Iva, aħna nista' waqfu ilek il-karta roża. Fudri ħatmur u ma tinqedix. Imma jekk ħanuża il-farmacy of your choice, l-ispezjal tal-għazla tijak, jekk għattam nuża għazim minna jistax iżommilek, ma netħoġ dal-argument għax ma nix informat. Li tebbi tkun il-wadan, illi jekk jiena l-argument missier ta' familja u għandi l-karta roża, għaddejt mit-testa mezzi l-karta roża, ma jekk il-mara tijaj ma taħdimx, sowa, għax tinsib ta' nu testament ziħna nluħ fuq il-familja kollha, fuq il-mara u r-raġel. Imma jena jdina pensjonant, u l-mara tiegħi pensjonanta wkoll. Mlek jiena għaddejt mit-testament zi, il-karta roża toħroġ għalija u għal-mara, mhux għalija biss. Għax aħna is-testament zi sar fuq il-familja kollha. Familja kol. Issa jekk hemmhekk għandek tifel li dejjem ma jaħdimx, da jiġi inkorporat. Jekk għandi tifel li naf għandu 20 sena ma jaħdimx. U ma jaħdimx, ma jaħdimx. Ħadd kollok il-karta roża, inti, il-mara u t-tifel. Kemm il-darba t-tifel qabad jaħdem? Konna waħda bħala familja u waħda individwali kollha. Le, ikollok karta roża fejn ikollok l-ismijiet kollha tagħhom. U mbagħad ikollok kartuna roża llum bajda, min qed jisman jaf li llum saret bajda m'hemm kartuna roża miktuba fuqha. Imma jkollok kull individwu jkollu kartuna roża għalih. Imma karta roża toħroġ waħda bl-ismijiet kollha dak huma titulati għalija. Vodri, mbagħad twasli dat tifel tifla qabdet taħdem, hemmhekk aħna ntajruha ħonżol kelmek mil-kartoċi, un-bat ma tibqa, jek taħde mux trijom inti il-medicin. U t-tapplikaj biex t-tirtira minn dil-karta roza jew t-indunaw intom? Ara, aħna kull meta s-sib t-ġdid ta' karta roza, sowa, nafżaw l-applikant, nal-usma, kull tibdil li kollu kaj informana. Issa, jek s-saxħa tal-argument di toħroċ għal-kull t-ċur. U da qabad jaħdem wara xar jkun baqa' xar, ġinam tibqa' dejja dik il-nar. Però mbagħad meta hija ġej jiġi nagħlusma, it-tifla għadu jaħdem it-tifla għadha ma taħdimx. Ġifi kull tliet xhur ġeddu. Iva, trid tiġi kull tliet xhur. Min huwa taħt is-60 sena kull tliet xhur. Min huwa il fuq minn 60 sena għal sena sħiħa, toħroġ għal sena sħiħa. L-istess il-persuni b'diżabilità, persuni b'diżabilità minn din is-sena għamilniha wkoll sena, għax qabel kienet, kiek għandek persona b'dizabilità li hija inqas minn 60 sena konna nġidduha kull tliet xhur. Minn din is-sena għamilniha għal sena sħiħa, vudri naqqasna l-iskariċċ għal dwar il-persuni. Għandna telefonata, bonġur nsellmulek. Bonġur, nista' xi ħaġa lis-sinjurek jew x'. Qed jisimek ta'. Kienha Marija minn San Ġiljan. Ħaj sellimek Marija. Għandna ngħidilkom, jien għandi l-karta r-roża u għandi anke l-karta s-safra.
Issa sa xi xhur ilu il-vitamini A and D ta' żejt tal-ħuta qishom. Kont iġibha fuq il-kartuna safra. Issa f'daqqa waħda rridu nġibhom fuq il-karta r-roża. Li għalija battikata xi tmur il-furjana. Aw jiena anzjana fimni. Għaliex l-għam dil-karta safra ma stax inġibhom fuqha. Ma nistax nirrispondi kiena, din hija domanda li do tip ta' deċiżjonijiet jittieħdu mill-pharmacy of your choice, mill-Ministru tas-Saħħa, vuduri għaliex mhux fuq waħda l fuq l-oħra. Jispjaċini. Li rekku xed nifhem tajjeb, hemm mediċina li qabel kienet taħt il-lista tal-kartuna r-roża. Proset. Qed ngħid tajjeb Marija. Taħt is-safra u marru fuq ir-roża, qed tgħid. Kellek mediċina. Noħodhom fuq il-karta s-safra, fuq il-kartuna s-safra. U semmu fuq ir-roża. Dik hija xi ħaġa. Nġibhom bil-fors mill-furjana fuq il-kartuna r-roża. Eh, però ma nafx mhux ħa nidħol falq għal mhux tiegħi. Jekk inti jikbonu fuq il-kartuna r-roża, ma tistax iġibu mill-spizjar tal-. Le, il-pharmacy of my choice, ta' safra biss iġib. Ma mmerik xiex ma nifimx dan l-affarijiet. Le, ma nifimx, għalhekk qed nerek dan huwa kampli mhux tiegħi, jien se nitkellem kif joħorġu l-karta r-roża, min jikkwalifika liha, imma x'tingħata fis-sens jekk jitukx pilloli X u pilloli Y fuqha, dik ma nidħolx fiha jiena. Dik hija. Jiena jipost nieħu kollox. Jiena nkunmin flokok inċempel daqsxejn il-pharmacy of your choice, inċempel jew il-153, forsi service.gov jistgħu jgħinuk, jiggwidawk. Però ma nistax nirrispondi kien sinjura fuq id-domanda. Jiena meta kellim fil-dawk ta' St. Luke's ġifieri fuqha. Għallura issa fuq ir-roża. Tawk dik ir-risposta huma. Fatta fuq Martin kif jgħidu l-Ingliżi. Sinjura Martin ikun hawnhekk mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali ġifri minn fejn toħroġ il-kartuna il-karta r-roża u l-karta. Qed tifhem ġifri xogħol huwa jekk toħroġ jew le l-karta. Ġifri inti li għandek ġifri tkun għaddejt mill-arbil tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Però napprezzaw. Però ħul parir ta' Martin tista' ċempel 153. Forsi jew is-service.gov jistgħu jgħidu. Ma jtukx informazzjoni. Jekk ma tkunx, jekk huma jkollox informazzjoni, ħa nibdew hawnhekk. Jiena mhux se nitkellem fi service.gov, għal is-service.gov hemm persuni iżjed esperti minni. Imma safenna fil service.gov għandek is-social security, għandek it-taxxa, għandek nistgħu jitkellmu fuq l-AMS, ma nafx fuq is-saħħa jekk hemmx s'issa. Imma jekk iċċempel id-Dipartiment tas-Saħħa, naħseb jistgħu jgħinuk. Okej? Ok, thank you very much. Grazzi, grazzi ħafna, grazzi ħafna. Din hija kwestjoni li anke kemm ilek tiġi hawnhekk fil-programm tirrepetiha ħafna drabi. Li dak li jkun jagħmel distinzjoni bejn dipartiment u ieħor, bejn servizz u ieħor, jiġifieri il-telespettaturi u l-telespettatriċi m'għandhiex xorta x'kont qegħdin nitkellmu fuq il-karta r-roża u l-mistoqsija. Però tajjeb li dak li jkun iċempel jew jissaqsi fil-post korrett. U għajn, tiftak l-ewwel programm konna għamilna dak il-feature żgħir u tkellimna x'kienu jsejħu l-Labor Office. Il-protection. Dan ukollak li d-dipartiment tagħna dejjem ipprovda dat tip ta' jnuniet, dat tip ta' protezzjoni lill-ċittadin Malti. Alla n-nies jekk tkun xi tkun il-kwestjoni jiġu d-dipartiment tagħna, l-uffiċini tagħna. Mhux kollox jaqa' taħt. Issa ħankun onest, ġieli tkun ħafif minn nies u persuna tista' ċempillu l-iskriva nimura tof ħiżwej u jċempel f'dipartimenti oħrajn. Ġieli jekk ikollok reception minn nies tal isma' ħantik dan numru ċempel inti. Wadri n-nistana ikunu tajnuna ħafna fejn jistgħu ġieli ċemplu huma meta kien hemm anzjani ċemplu l huma. Però jidu jiġġiel il-pubbliku jifhem ukoll. Il-mhux dejjem possibbli, l-iskrivani tagħna jqogħdu jċemplu huma f'dipartimenti oħrajn. Tifhem li dak ikollok reception għax minnu għet jistennew, sekkem għet taqdilijek fuq dipartimenti u għet il-ħin. Ma tkunx espert għet t-tuqot t-repeti dak li għet jajdu l-ek. Allora fejn nistaw nigwidaw innis nigwidaw ħimma. Ok? Grazzi Martin li kont maħna u kol fil-program tal-lum, jekk il-babbin rrid nil-taqab bħal-lum ġimatejn, għalix Martin mid-Dipartiment ta' Sigurtà Soċjali kun hawnhekk kull 15. Grazzi Martin, nawguralek il-ġurnata tajba kulħadd. Tantiħor, tantiħor, grazzi ħafna. Sadan it-tant aħna ħammorru għal ftit riklami. Wara r-riklami ser niftħu l-linji tagħna għal kompetizzjoni. Għalhekk importanti ħafna illi l-għol qed issegwu dawn ir-riklami. Però ser niftħu l-linji tagħna tistgħu ċempli fuq 212-279-15 jew kellha 6 ibqgħu magħna.
L-MCAS tixtieqtha barkor ġdid. ċertifikat fl-istampar f'livell 3. Applika issa fil-main campus tal-MCAS ġewwa Raħal ġdid. MCAS, għati kulur lill-futur tiegħek. Il-Xylella fastidjosa huwa batterju li manifesta ruħu fuq it-truf tal-weraq li wassal biex is-siġar jibdew jidbielu u jinxfu sakemm imutu. Siġar ta' żebbuġ, dwieli, siġar ta' ċitru, frott irqiq, huma fost il-ħafna pjanti li jiġu effettwati minn dan il-batterju. Jiġi trasmess permezz ta' insetti u jista' jidħol Malta b'ġar ta' xtieli li jistgħu jkunu infettati minnhar ma tinduna. Nibżgħu għal pjanti tagħna. Sicily. Yours to discover at only €39 return, charges included. Glide over the seas. Glide over the seas. Glide over the seas with Virtu Ferries. Virtu Ferries. Go for it. Mill-ġdid biljetti ta' ċinema b'xejn għal 6 xhur sħaħ. Offerta sensazzjonali ma' Red Touch Phone u l-Galleria Shopping and Entertainment Center tal-Gura. Irreġistra mar your plan ta' Red Touch Phone fix-xar ta' Deċembru u tingħata biljetti ta' ċinema b'xejn għal 6 xhur sħaħ. Il-films favoriti tagħkom fil-Galleria l-Gura, kompletament b'xejn. Għażel il-your plan ta' Red Touch Phone din is-sena u gawdu minn din offerta sensazzjonali. Il-minit jasal kmini din is-sena. Ma' Red Touch Phone. Terminu kondizjonijiet japplikaw. Celebrate this festive season with style and flair at Gnar Resto Bar. From small intimate gatherings to large celebrations, sitting or standing events, customized menus, ample choice of entertainment and parking facilities. Let's celebrate this festive season together. Info at gnarmalta.com or 2137-3412. Gnar Resto Bar, Baluda Bay, St. Julian's. OSS Orthopedic Sleep System. Haffif. L-offerta t-spiċċa fl-aħħar tas-sena. Ilek ma torqod traqda tajba. Aktar offerti biex tgawdu mistrieħ aħjar bi prezzijiet imbattibbli. Saqqu matrimonjali iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Mudell duo klima oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 € biss. Single motorized bed kompluta din id-darba b'saqqu mudell duo klima oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Minn prezz ta' 750 € issa għal prezz fenomenali ta' 599 € biss. Ċempel issa fuq 213471223 għal Malta, 215617427 għal Għawdex. OSS Iżward Street il-Marsa. U kif kien jgħid in-nonno, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonno Tommaso. I love you nonno, bye. Id-dibattitu diskussjoni sabu l-indirizz tagħhom. Fuq 1HD, il-programmu għab piazza, mit-nejn sal-ġimma fi 6:30 fil-axija. Zum umana. Nidħlu lura waqt espresso, ser niftħu l-linji tagħna fuq 2127915 jew inkella 6, però aħna raw ix-xef naqra fiex wasal minn hawn ftit tal-ħin ieħor nidħol ħdejk ta' Josef. Però tista' tibqa' dej bil-riċetti tiegħek għandek il-taħlita hawnhekk l-esta. Taħlita l-esta. Issa fil-każ nibda. Ġibha naqra. Tejni naqra ħanoru ilhom sieħbi. Ħammur sal-mejda tal-ikel jiena ħanoru ilhom. Hemm hija t-taħlita li għamilna, hemm dal-għodu dok ħadmur fil-krebs, hux hekk. Iva. Dik bit-tiġġieġ, hux bit-tiġġieġ. Mela, dik ħadmur lura fil-kċina ħadibda il-mili tal-krebs, hux hekk. Iva.
Roset, fidejk, ħabib. Mela, 212-7915, jew kella 6, hello minn għandna fuq il-linja. Hello. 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 Bonjour, Wayne. Good. Oh, Michelle. Ija. Hello, Michelle. Kif inti? All right, kif mort fil-miliet? Jina mort tajjeb, intom. Hello. Ah, Wayne. Għal ġed titħaqqol l-uli naqra, għan isma naqra l-Michel. Lex taqabdu nitqaw, għet titħaqqoni għom jom mistiri għalik. Għet jarxuk jaqaw? He? Michel. Le. Michel. Ajvi. Isma ni naqra, isma ni minn fuq il-telefon. Inti ċempilt, naħseb daqs kem ġabru fl-istrina. Tajjeb, xie 5 miljon, xie 5 miljon darba. Imma smaħna minn fuq il-telefon ħabiba tiegħi. Qed tismani? Baxxietlu kollu Marlin. Alright, proset Marlin. Għallek proset. Eh, issa, Michel, kif inti dal-għodu? Alright. Eh, kif kien il-miliet? Tajjeb mhux ħażin. Dak l-aqwa. Għaddejtu ma' Marlin? Għaddejtu mommi, man-nannies, mat-tziet. Tajjeb, tajjeb. Mal-familji. Il-miliet hekk sabiħu taddih hekk bħala familja. Bħala familja. Mela, Michel, forsi terbħinna naqra dawn il-ħelu. Ara kemm taħseb li jiżnu? Mhux kemm hemm, kemm taħseb li jiżnu? Kemm taħseb li jiżnu għalek? 85 għalek mami. Mela, Marlin u Michel, ħan niċċekkjaw naqra kemm qalulna t-telespettaturi ta' qablek tajjeb. Mela, 835, ħan naraw jekk qalu n-nix? Le. Ma qalu n-nix. Mela, nizlunna Michel Kawki u xek. Aha. Ettara, u kem niftakar jien. Michel Kawki, Dina Mlula, il-kbira tal-ħamrun fdeja. Il-kbira tal-ħamrun. Tajje, Michel tal-Spartans. U għamlula 835 grams. Right, għadditti għaj 835. Ara. Good morning, Marlin. Aw, kif inti hi? Għattajna l-minit vera sabiħ u għalla jbirek. Anki fl-ħabbarit ma kellniex accidenti, għadda vera sabiħ. Proset, proset. U familja memx isbaħ minnu, vera. Isma, għaw Michelle għadat, dal-ħodu? Michelle taħsel il-ħwejjeċ. Għax rajta naqra izi dal-ħodu, Marli. Għaw, għadda t-tillu, meta t-tikka kalma l-lu. Oh, s-sot. Is-sot tkun iktar pronta. Ej, ara inti, bigrinta Marlin inti. Ejnu mqajma jien. Fiex xin qont? Jien irqat fi 3:15 fil-ħodu, u għamt fi 6:15. Irqat fi 3:15, uqot fi 6:15. Għatti għaj jahdem billajn, uqot nisten neħsa kem jieġi. Kif għakin kombinat, kif nisma l-bib, jinfetax narqot. Najġijim, ma daħal. Musek, musek. Dik bezzan anki minn kollu l-ġuventur u xebbit barra. Min dejjem anki tfal ta' kien iħorġu għadhom żgħar. Ngħid daħlu daqshekk. Ekku. Isserraħ moħħok, isserraħ moħħok. Eh, ma basin qum noqgħod inqatta l-affarijiet se nsajjar hekk u nagħmel bħal kok kollox ħdejja. Eh, bħal kok. Noqgħod insajjar bil-kwiet. Sajjar tajjeb, sajjar tajjeb, Marlin. Ma lum ħerġejn illum. Eh, ħerġejn illa l-ħarġ. Le llum ħerġejn. Għal ħarġa. Llum ir-raġel f'ġurnata u naħt fuq hawn ġurnata sabiħa. Sowa tagħmlu. It-tifla toqgħu, imma jiena u r-raġel noħorġu. It-temp barra sabiħ illum mhux vera. Ħafna sabiħ. Ħanaraw grazzi għal Skyline Webcams forsi nsibu xi veduta barra mill-istudio stana. Hemm il-bieraħ bdew jomu qallipita rajntu fiha. Il-bieraħ morna Pembroke kemm kien hemm sabiħ dik il-ħdura. Ħanaraw naqra aħna qed nagħmlu li qed tgħidin inti. Qed nagħmlu wara l-veduta sabiħ biex naraw it-temp. Qed tara? Qed tara? Anke l-baħra kemmu kal-sabiħ. Qed nagħmlu l-ikel biex niklu xi ħaġa, kollox kif tgħidin inti Marlin qed nagħmlu dal-għodu. Le le, ir-raġel jaqlu, naqdu se naqbdu l-karozza, jew nitraw għawdex. Eh. Naddu għal-neputi tal-żewġ neputijiet 15-17, naddu għal-jom. U namlu għal-ġurnatem, u ninżu ma tal-erbe u l-ħamsa. Kiku man tix namel nġimijak, Marlin, sawdi. Nieħdok, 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 għarek namlu fil-boot, nieħdok. Fil-boot? Kullu kien nieħdok, iġbiri miħaj. Kullu kien nieħdok. Jina, vera l-babu l-żaj. Għallek bieċet, jina ħansel tal-wan kolla kemmuma. Grazie. Grazie ħafna, grazie. Nselli għas-sinjura tiegħek, baby. Grazie. Għajt il-verità, ġej nisibu fuq s-sodda u tkun trittigmu. Kun trittigmu tikkek.
ja! Non ho piacere nic de montic, de cât te cal! E cu noi domn Babies, a n-ai le cât gaudu oma și te fac să-mi cu noi domn zare, i jruma acum! O jachta rase, mă bat, el gbar o jachta alp! Tal gdim jajdu lom! Tal gdim jajdu lom, ġeli gdim tom te kajen hanaj lek! Isma, Marlin, Marlin! Ħana millek sedina publika lilek? Ejwa, taj biex tal-bajt imma. Meta trite, meta dan ejjan fil-program tagħna? Jien! Mela ħaddum tax ma niġix. Għax tant iċ-ċempel, tant iċ-ċempel, u tant leħnek sar popolari issa. Illi ħafna espress. Jien japun ħafna nies. Li ħafna espressini li jarawna jgħidu li dik Marlin, Marlin. Trid ngħidlek jien fejn immur pereżempju kull x'imkien u taf inti tkun qed titkellem ma' taħdejk u tiġi sinjura. Ħampoġġi. Ħampoġġi. Minn si Marlin tal-ħamru. Ma' jiġri ftaħni, tagħdi le smajtek fuq televizjon. Stan, hemm waħda. Ġibli espresso, ġibli espresso. U jaħsbuni jiena, mhux jiena. U hemm waħda Marlin ħansellim minn għalija, b'Buġa, Marlin. Inselmula. Ora. Marlin. Fadallek xaħġa oħra xi tgħidilna. Laqgħa xejn. Il-festin issa l-ewwel tas-sena. Għandek kollox biċċ il-ġid. Kemm ħelwa din Marlin. Kemm int ħelwa. Kemm int ħelwa, sellinna r-raġel u sellinna t-tifla. Inservik, inservik. Ciao, grazzi dejja, grazzi dejja. Kemm ħelwa din Marlin. Hemmhekk konna din naraw Birżebbuġa la semmitinna Birżebbuġa ħa naraw naqra il-veduta sabiħa Pretty Bay. Il-bajja s-sabiħa. Isbanna telefonat oħra. Għax naħseb ilha xi kwarta fuq il-linja. Skużani ħin, ma mhux jiena. Ġifri taqblek. Ilu jgħid. Taqblek damet mhux jiena. Min inti? Pola Farrugia. Pola, li tiktibli fuq Facebook, Pola. Iva hi. Kif tal-awra? Kif inti, Pola? Raj, tajjeb ħafna mhux ħażin insomma, tajjeb ħafna mhux ħażin u tal-jien. U mhux hekk, u mhux hekk. Kemm li nistenni kwejn hi. Imma mhux jiena, hi taqablek damet mal-counter. Ħadet number. Ħadet number u damet mal-counter. Mhux sorti għaj. Tajjeb. Bħal meta tmuraw għan tal-laħam u hekk. Jo ġo supermarket. Ma gustuża li kif. Oh, ħalwa ħafna, ħafna, ħafna Marlin, ħafna. Pola, kif inhu t-temp il-qawra? Sabiħ ħafna ta'. Dak l-qawra. Aw ħafna nies jippassiġġaw. Dak l-qawra. Somma jnedni maħriġ imma sabiħ ħafna. Mela, għajdli kemm taħseb illi jiżnu dawn il-ħelu li għandi hawnhekk. Isma' din rekkod il-ġimgħa ta'. Għax qed ngħid il-Peter, għax dak kollox u jmexxiha, qedlu nrebħuha dil-ġimgħa. 750 grams. 750 grams qalu inna Peter. Ħana araw naqra ta'. Ara. Żom naqra ħa naraw. Mela 750 grams. Le, ma qalu n-nix. Mela Pola Farrugia tal-qawra. Mill-qawra. Grazzi Pola. Grazzi. Ja likom kollha u proset isma' u l-bieraħ kienet tixraqlek da. X'ixraq li? Dik li tal-istrina lil-bieraħ. Jew lil-bsuk insomma. Lil-bsuni, lil-bsuni. Hemm noqgħod jien ara hi. Dik tara dik il-veduta inti. Le ma narajiex, imma hemmhekk immorru nomu. Tajje, prose. Dik hotel u... Ekku, tamlin nix riklami. Le, imma ti tetelli mi. Ejju, maħna kem rajna l-veduta. Tajje, sabiħa ħafna. Tajje, grazzi Pola, minn qalbi. Minn qalbi nawgura l-ek s-sena tajba taħin. U grazzi. U kittfira l-ittifel tijak kemmu ħelu għallaj. Grazzi, grazzi. U minn qalbi, grazzi li tażel espresso. Grazzi ħafna, grazzi li tażlu għan. Jina napprezza ħafna, lix kif nejt dejjem. Illum ir-remote kulħadd jaf jużaw, hawn ħafna stazzjonijiet u allura aħna napprezzaw ħafna li filgħodu tażlu lejn. Imma aħna li nassegurilkom semmijaw telespettaturi li jgħidu l-Wanda. Napprezza, napprezza ħafna, napprezza. Il-ġurnata tajba, ciao ħin, ciao ciao. Mela, ħana raw naqra x'qed jiġri fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, ħanidħol malaj fil-kċina għaliex Josef għaddej bir-riċetti tiegħu wkoll. Hemmhekk hemm ħafna kummenti illi deħlin fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u allura jien ħankun qed naqra xi kummenti illi deħlin propju dalgħodu. Grazzi lil ħafna telespettaturi illi jiktbulna. Napprezza ħafna illi sibu
kulħin li segguna anka fuq il-paġna ta' Facebook li jissanna il-fuq minn 21,620 persuna li huma parti minn din il-familja tagħna online. Mela, Marjena Juice, bonġu lilkom Wayne u lit-tim kollu. Dorian Camilleri, bonġu Wayne u l-kru it-tnej li huma għandhom is-sinifikat differenti. Il-milied qed nistenna t-twelid ta' Ġesu bambin. U l-ewwel tas-sena tkun qed tittama għal sena aħjar. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Dinja Kolina, bonġu. Nippreferi l-milied. Charles Gawċi, bonġu Wayne all the best u lit-tim kollu. Joseph Baldacchino, għal-moment sibtu Joseph Baldacchino dan. Joseph Baldacchino, bonġu Wayne u l-kulħadd. Il-milied sabiħ għax il-birthday ta' Ġesu. U l-ewwel tas-sena joġobni għax ngħid grazzi l-Alla spiċċajna s-sena b'wiċċ il-ġid sakemm ma jinqala xejn għax hekk trid tgħid. Hekk huwa, awguri. Flair Jane De Bono, nippreferi l-milied imma bħalissa nippreferi paċi fid-dinja naqbel perfettament miegħek Flair. Kawki Mix ara kitbet inna Michelle hawnhekk ukoll. Bonġu Wayne inselli għal mammu proser. Stefania Mizzi, bonġu Wayne u awguri. Dorothy Gregg, bonġu lilkom kollha it-tnejn li huma sbieħ il-ġurnata tajba lil kulħadd vera proset u grazzi lil dawk kollha tal-istrina x'awguri lil kulħadd. Mela ħanieqaf hawnhekk għalissa mill-kummenti, se nkompli naqra iktar kummenti dal-waqt. Grazzi lit-telespettaturi li jikbuna fuq Facebook, u l-imma din nistaqsu, x'tippreferi il-miliet jew l-ewwel tas-sena? Jikbuna fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Qabel immorru r-riklami ftit ħin ma' Josef, u mbagħad immorru r-riklami nerġa' niġi ħdejk. Ta', għax ma tajnikx ħin biżejjed illum. Marlin, ħadit inna over, Marlin, hi. Mela. Slot extra. Inna slot extra. F'espresso ma' Marlin. Mela, hemmhekk għamilna il-crepes bil-fdal tad-dundjan, tas-serduq, tat-tiġiġ, u x'inhu? Bliem ikollok. Mela, hemmhekk huma lesti. Ara xi ġmien. Issa dak dak li jkun kemm jagħmilhom waħda l-forn, jitbasktu naqra biex jisħnu. U jista' jservju. Jista' jservju. Mhux se ddaħħalhom il-forn inti? X'inhuwa? Mhux se ddaħħalhom il-forn. Jien lestejthom. Lestejthom. Sakemm kont qed titkellem ma' Marlin. Għandek raġun, sieħ bi. Issa nibdew il-kuskus bil-bajda poġdu u spraġġ. Ija, spraġġ asparagus. Lassa kont se żgħażik jien bl-asparagus. Ok. Mela ħa nagħtilkom naqra l-ingredjenti tajjeb. Mela, 70 gram kuskus. Basla żgħira, żewġ sinnit tewm, marfa passolina, ftit felfel, kuċċarina paprika, żejt ta' żebbuġa, bżar u melħ, ftit tursin, bajda, ħal abjad, tlet spraġġ, ġifri tlet asparagi u ġek, ġobon ħalumi. Alright. Mela, dawk huma l-ingredjenti, nfakkarkom dejjem illi l-ingredjenti ikunu fuq il-paġna ta' Facebook. Dawk li m'għandhomx Facebook, jekk hemm xi anzjani li qegħdin iseguna u minn hawnhekk insellem lill-anzjani kollha u nawguralhom il-festi tajba, speċjalment dawk li jseguna mid-djar tal-anzjani, Josef x'ikun hemm ħafna dan il-ħin ikun qegħdin iseguna. Tistgħu tikbunna it-tra tradizzjonali tajjeb, jgħidu li wejn jiena nixtieq l-riċetta ta' dik il-ġurnata u ngħaddulkom. Nibdew? Laqna. Mela, nibdew l-ewwel bit-toqlija tal-basal u t-tim. Mexxu naqra hawnhekk. Issa, meta dak li kien qed jagħmel il-kuskus, importanti illi l-affarijiet iżidhom qabel ma żitt l-ilma. L-affarijiet iżidu qabel ma żitt l-ilma, alright? Mela nibdew bit-toq, issa jiena hawnhekk ma. Mela għamilt naqra żejt. Eżatti. Jiena jekk qed nuża felfel frisk. Allura għalhekk għandi iktar. Dak li jkun jekk qed tkun tuża. Naħseb li kien naħu naqra din, it-telespettaturi jaraw aħjar. Niexe. Dak li jkun juża inqas. Nżidu naqra żejt. Mela hemmhekk tfajt il-ftit felfel, ftajt il-basla żgħira. Iva, u t-tewm. U żżewġ sinniet t-tewm. Ħallejthom naqra. Jien illum ma nafx għandi meta nħoss il-bar taw ġew. Iva. Ma nafx ġifieri intom it-telespettaturi mid-dar kif qed tħossukom, jew se qed tħoss bar. Iva. Illum vera tinħoss il-bar. Issa t-temp barra sabiħ. Imma jiena u ġew vera tinħoss il-bar. Imma kex hekk li tidħol passaplada. Ija. Issa fil-verità t-temperatura da 17 grad il-Marsa ġifieri. Mela. Ribek xi kultant tarawn interti.
Neħu dik id-deċa. Mela, issa mat-toqlija ħanżidu l-paprika. Di taħra, eh? Jiddependi skont x'tip ta' paprika. M'għandek il-felfel. Mhux il-paprika mhux kollha taħra, hemm paprika minnha li tkun nara taħra. Mbagħad għandek paprika per eżempju smok għandek il-paprika si. Felfel jiddependi varji inti skont l-ammont li trid tuża. U skont qed tuża wkoll felfel kif spjegana l-aħħar darba. Il-felfel innieċef pereżempju u jaħraq iktar. Mbagħad bħala felfel frisk hemm skont il-varjetà li jkollu. Issa. Hawnhekk għandi l-kuskus. Hemm x'aħna naraw, Peter dal-għodu. Xiru ma dawk? Diġa l-Luka tell-laħkinna. Xinija, jispiegħu l-naqra xinija, ma? Il-rieħ. Il-rieħ, all right. Mela, komplejna l-ura fil-studio. Kuskus biex. Jien jamlu li kull wahda, jien nkun jgħet sow fil-ħodu, Josef. Jien nkun jgħet sow Peter. Jien ta' xsibtom tetpol, xsibtom. Mela. Morna l-buske. Mela, biex nikkalkulaw kam għandna bżonn ilma, faċla ħafna. Jien qed nuża il-bowl. Għandu nofsa kuskus, mela l-lura nagħmel id-doppju tagħha ilma. Fimt. Alright. Il-kuskus hekk. Sena d-doppju tal-bawl jew d-doppju tal-kuskus? Id-doppju tal-kuskus. All right. Mela jekk ikun għandi il-bawl kollha mimlija kuskus, nagħmel tnejn bħala ilma. All right. Nagħmlu misħun, mela tfajna l-kuskus, tfajna l-passolina, tfajna t-toqlija li għandna tagħmel nissa. Għandi tfaw kollox l-imkien. Eżatt. Inżidu iż-żejt taż-żebbuġa. Jekk forsi ħa nara naqra ħalli anke t-telespettaturi jkun jisom jara tajjeb dik ħanoħodha din naħa. Iva. Jekk forsi tista' taħdem naqra hawnhekk kemm Josef aħjar ta' ħalli t-telespettaturi. Ħallatna, kollox flimkien. Eżatt, perfett. U inżidu l-misħun. U dak inħallu joqgħod u jsir. Mela. U hekk il-passolina ħa telħi l-ħlawwa tagħha u l-affarijiet l-oħra ħa jagħtu t-tom għall-kuskus ukoll u peress li saqsejtni ħabba l-ispajsi tal-kuskus kemm jaħraq il-passolina ħa tibbilan ċedek il-ħruq ukoll. Mela, ħa morru għal minuta jew minuta u nofs ta' messaġġ promozzjonali flimkien ma' Ruben tal-Monte Cristo. Tajjeb, se niltaqa' ma' Ruben u Monte Cristo u mbagħad ser nagħmlu il-kompetizzjoni tar-ritrat misterjus. Però ser nibqa' fil-kċina, ħalli jkompli jispjegana Josef, tajjeb, differi nistgħu nagħmluha minn hawnhekk, Peter il-kompetizzjoni. X'inhu? Resqu ritratt law, eżatt. Mela ħa morru għal minuta riklami. Le ritratt misterjus. Mela ħa morru għal minuta riklami ma' Monte Cristo, importanti li segwu l dawk kollha li jgħinuna. U mbagħad nerġgħu nidħlu lura fil-kċina bqgħu magħna. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u ħdejjed intaraw lil Ruben. Insellimlek Ruben, kif inti? All right, not bad, thank you. U allura l-għandna lil Ruben ser inkun qed nitkellmu dwar Monte Cristo. Issa lill-miliet għadda kulħadd qed jaħsiblu għal-lejliet l-ewwel tas-sena u għall-ewwel tas-sena. Monte Cristo. Mela kellna lejliet il-miliet u l-miliet il-buffet li kien suċċess kbir vol diri u issa risqin għal l-ewwel tas-sena. Ftit jiem oħra. Ftit jiem oħra u għandna l-buffet tal-lejliet New Year, ġifieri New Year's Eve, bil-ċelebrazzjoni kollha, ġifieri hemm Kurt Calleja se jkanta u hemm Alison White Dancers, ġifieri sa il-final ta' il-countdown. Il-countdown u niflu għat 2017. Mela dak nhar is-sibt li ġej. Eżatt. Nhar is-sibt li ġej. Ħadd New Year's Day għandna l-buffet ta' New Year. Mela jekk għadkom ma bbukjajtu mkien, jina nissuġġerilkom iċ-ċemplu Monte Cristo, din taraw il-numru fuq l-iscreen, ċemplu hemmhekk ser titkellmu ma' Ruben u mal-istaff, edhom aħna nixtieq nibbukjaw għall-buffet ta' New Year's Eve. Kemm hija il-prezz? Hija 35 euros, jinkludi iktar minn 30 item ta' ekel u bbejt ilma minerali ta' kafe. Jiġifieri ti jkollu tixrob kemm tixtieq. Kemm lejlet l-ewwel tas-sena, kif ukoll? Dikinhar. Grazzi Ruben, grazzi ħafna.
Grazie tantiħor. Grazie ħafna Monte Cristo, ma tinsowx, iċ-ċemplu fuq il-numru li din taraw fuq l-iskrin għal-bufet ta' nhar is-Sibt lejlet l-ewwel tas-sena u nhar il-Ħadd fl-ewwel tas-sena. Lodwa tajba, grazie tal-li tissegwi Espresso. Bonjour. Tavgu għalkom xew għazbiħ. Is-sena tajba. Awguri. Il-festi tajba minant espresso l-ura fil-kċina u għonek komplejna bil-riċetti tana. Mela, sa kem titħol telefonata fuq 21279156 Peter għat jgħidli tiġanna telefonata. Mela, spjega għanna malaj xanna u xmannix. Biex namlu l-bajda post. Għanna bżon l-ilma, il-ħall. Mela, l-ilma, il-ħall l-abjad. Eżatti. L-ilma misħun, u xek. Issa l-ilma rridu nġibu ħjali, kif ħjali, eżatti. Imbaxxulu irid ikun eżatti taħt il-boiling point. U biex namlu l-bajda poġt, għanna l-bajda niftħuha ġo bawl. Issa kif jibda jgħali u kif spjegajt tkun taħt il-boiling point, inħawdu l-ilma b'dal-mod li tikkrea dak il-whirlpool eżatti. Thank you, Peter. U nitfa' ġo fih. Issa jer ma tafx ta' għax gravi daqsi ħabibti imma l-kelma jsibilek. L-kelma jsibilek. Forċina tajba. Forċina eccellenti. Uħallua issa jir hemmhekk. Li ħaj jiġri minħabba l-movement tal-ilma l-bajda ħad tibqa' fiċ-ċentru u ħassir mingħajr il-qoxra prattikalment. Nisa naħu telefonata jien. Iva, mela, s-sastan, tumbat kol muħan sajru l-asparu. Issa nkomplu, issa nkomplu. Għana rom maħan nitkelmu. Good morning. Hello, bonjour. Hello. Kate, hello. Bonġu, ma minn nitkelmu? Kate, għal-għaxin. X-ismek? Kate. Kate, kif inti dal-ħodu, Kate? Tajba, grazzi. Kif kien il-miliet, Kate? Sorry? Kif kien il-miliet? Il-ħazin, morto, mornoz. Tajjeb. Inti ti preferi l-miliet jew l-ewwel tas-sena? Insomma, l-ewwel tas-sena u iktar isha kbira l-festa. X'inhija? Iktar isha kbira l-festa mal-istess u konnessjoni waħdu. U mhux hekk, u mhux hekk. Jiġifieri għandek il-miliet niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu bambin. U nara iktar festa ta' ġabra jien, iktar festa tal-familja. Imbagħad l-ewwel tas-sena iktar festa ta' ċelebrazzjoni ta' xkun għaddit sena. Kummerċjali. Ekkuwa. Mela, Kate, ma tafx tgħid li fejn taħseb li huwa dan ir-ritratt li ser norik. Għandek televizjoni quddiemek? Iva. Taf tgħid li fejn jinsab dan ir-ritratt? Aħna s'issa sirna nafu għax inna ddejna qrabija din il-kompetizzjoni, Peter. Inti segwina kuljum jew? Iva, spiss. Mela, s'issa sirna nafu, ikkorreġuni jekk issir inżbaljat. Li mhuwiex fl-Ewropa? Mhux fl-Ewropa. U xi ħadd kien għalilna ċ-Ċina. Mhux hekk, xi ħadd kien għalilna ċ-Ċina u konna dnilu illi viċin. Viċin iċ-Ċina, ġo. Viċin iċ-Ċina. Min qed jgħinek, Kate? Tajlandja. It-Tajlandja. Żom naqra, ħa naraw naqra. It-Tajlandja. Le. Mhuwiex it-Tajlandja. Thailand, bħalissem ħafna Maltin Thailand, eh? Għaxġan ikun iż-żmien. Hemmhekk ikun is-sajf bħalissa. Le. Mhuwiex. Le. Grazzi Kate li kont magħna. Napprezzaw ħafna. Napprezzaw ħafna t-telefonata tiegħek il-festi tajba. Mela, jinsa dan it-tant ħalt naqra. Imis ma l-konfini ta' Tajlandja ta'? Imis so?
Emissew skont il-Google Maps. Le, mwix Thailand, le, namlu għacħara, mwix Thailand. Imma jena tħalt naqra fuq Google Maps. Emissew ma l-konfini ta' Thailand. Pero, ejjan komplu, għanna telefonat uħra jew le? Le, tid niħdu uħra? O, mela, niħdu uħra. Ejja ċan il-kommenti Facebook, mela ħan komplu naqra ma' Josef, għax irċi spiega għanna dillin birga bajda u kif sena. U kif sena għanna dillin għanna problemi. Mil-bajs dejjem għanna dillin problemi. Ja, tlaqna, għax iħdax li għal-sin kwart, u fad l-inna breaki ħorta reklami aħna. Mela. Biex insajru, mela, dan huwa l-ġobon ħalumi. Il-ħalumi. Il-ġobon ħalumi. Il-ħalumi ċiż. Ġobon minn. Zommon naqri, ħajġibu. Da, saqtajtu jien, nkun kwadru ġmir. Huwa ġobon minn ċipru huwa magħmul minn normalment taħlit ta' ħalib tan-naċċu tal-mos. Ġieli ntuża l-ħalib tal-baqar ukoll fih imma normalment dawk it-tnejn. U l-mod kif jinħadem huwa ġobon illi għandu melting point għolja ħafna lura tista' ssajru. Għada. Kemm nixwuħ naqrek u ħanużaw għalma l-insalata tal-kuskus. L-asparagus kif għadna ħan sajru naqra żejra butir ġob taġen. Issa għandna l-ilma kważi qabbat jali. Nixtieq nara kif ħadd tagħmilha din oner. Fadallu ħafna taħseb li l-ilma? Dal-waqt. All right. Da sa dan it-tant. Mela, li sa dan it-tant se nagħmel li ħalli naraw kif tagħmel din il-bajta poached. Sa dan it-tant ħa naqra xi kummenti li dieħlin fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, tajjeb. Nirringrazzja lill-telespettaturi li qegħdin jibatunna fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. U hawnhekk għandna aktar kummenti. Mela, Joseph Mifsud qalilna min jaħdem f'dan iż-żmien tas-sena jippreferi l-ewwel tas-sena għax ikun għadda kollox. Bonġu, ekkuwa. Josien Gafa għaltina nippreferi l-miliet. Rita Seguna Flask. Bonġu ħbib il-ġurnata tajba. Mary Rose Kutajjar. Bonġu l-kulħadd. It-tnejn inħobbhom. Jifri kemm il-miliet u kemm l-ewwel tas-sena. Aħna din nistaqsu x'tippreferi il-miliet jew l-ewwel tas-sena. Ktbulna fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Rita Borġ għaltinna l-ewwel tas-sena. Awguri. Awguri lilek ukoll Rita. Shirley Frendo Kumbo għaltina bonġu l-festi tajba minn tit-tfal Alejandra u Cassandra. Alejandra u Cassandra nselmulhom. Melvin Paċ kitbinna bonġu għajnu l-kru New Year aħjar għalija ta' u proset tal-istrina u n-nies kollha li taw donazzjoni naqbel miegħek Melvin. Grazzi tal-li ktibtinna ukoll fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Mela, wasal il-ħin għal-bajda? Iwa, l-għanet il-ħalum jara, kiek tħossu irtaf naqra wkoll, uħa il-kolur. Zom minna naqrek, għax mish, iju. Uħa il-kolur, għax mish, eżatti, ma fl-istess jien irtaf naqra. Mela, issa għal-bajda, u jekk għandna l-ilma, għadu kif qabad jali, imbaxxulu, naqra. Inħawdu biex nikrejaw dik il-vortex. Il-whirlpool. Il-whirlpool. U nitfawa fin-nofs. U issa nħallu għas-sejr hemmhekk il-ħal ħajjejna biex il-proċess il-bajda taqgħa iktar malajr. L-importanti li noqogħdu attenti li l-ilma ma jaqbadx ibaqbaq. Għax hekk jaqbad ibaqbaq il-bajda faċli titfarra. Issa jiena sa dak. Diem isna minna Peter min jagħmel l-aħjar bajda jiena u int. Post ta' nagħmluha. Waħda u tiġi hekk. Mela tieħu l-ħin dik biex. U l-emma biex taf inti. Għandi ħad iġi hekk ġieri. Ta, darboħrek nagħmlu. Min jagħmel l-aħjar bajda post. Aħna froġa kellna nagħmlu. O froġa minn tajjeb tibżax. Għax qalli froġa kellna nagħmlu. Baqa, semma ta' dak il-programm. Mela, Josef, ħammorru għall-aħħar break pubbliċitarju, xek Peter. U xek riklami. Nasa dan qed tant it-taqli. Nara. Sparagi. Mela ħammorru għal ftit riklami għal saru l-11 neqsin 10 minuti. U mbagħad niġu lura u ma nafx jekk jkollna ċans għal kompetizzjoni jeħen. Nagħmlu telefonata waħda tajjeb, li fi kull man nixu xi żewġ minuti riklami ħbieb. Nagħmlu telefonata waħda
flimkien ma'kom il-telespettaturi fuq 212-279-1516 u niġi mbagħad fejn Josef għall-konklużjoni tal-kċina tal-lum. Tajjeb, mela riklami, importanti li dejjem tgħinu lil dawk kollha li jgħinuna biex naslu fid-djar tagħkom. Ngħiduha ħafna drabi fil-programmi tagħna, mhux f'espresso biss, ma ngħiduha ħafna drabi għaliex importanti ħafna li tifhmu li aħna biex nagħmlu l-programmi u nżommulkom kumpanija. Għaliex wara kollox dak huwa l-antana, li nżommulkom kumpanija, nitgħallmu xi ħaġa flimkien, nitqgħu wkoll flimkien, imma grazzi għal dawn il-kumpaniji. Insegwhom. Il-Loaker hija ditta popolari ħafna mal-poplu Malti u Awġi. Fil-fatt, il-Loaker ilha f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 40 sena. Fil-waqt li l-aktar popolari huma dawn li qegħdin taraw il-wafers, illum il-Loaker għandhom ukoll ċikkulata bnina mamula minn ingredjenti naturali bħal huma l-kakaw u l-ħalib li jagħtu toma tant tajba liċ-ċikkulata tal-Loaker. Apparti minn hekk, fiċ-ċikkulata wkoll issibu il-wafered armeċ li tant il-Loaker magħrufin għaliha. Ħanibda nispjegalkom ukoll dawn il-prodotti. Iċ-ċikkulata tal-hazelnut. Iċ-ċikkulata tal-hazelnut din li qegħdin naraw hawnhekk, iċ-ċikkulata tal-hazelnut fiha kemm il-krema tal-hazelnut kif ukoll biċċiet tal-hazelnut. Ħdejha hemm ukoll il-krem kakao. Propju bil-krema ta' ċikkulata. Ħdejha għandna il-Loaker il-milk b'toma bnina tal-ħalib. Iċ-ċikkulata dark hija sewda li jkollha aktar il-kakaw fiha li jagħmilha aktar tajba għall-qalb. U iċ-ċikkulata white il-bajda għal min jippreferi aktar toma ta' ħalib milli ta' kakaw. Illum hawn daqs ġdid ta' ċikkulata tal-Loaker. Dawn li qegħdin taraw fil-fatt din iċ-ċikkulata hija l-kwadra li fiha 55 gramma. Għalhekk meta jkollok aptit dik ix-xi ħaġa tajba, ħu biċċa Loaker għax il-prodotti Loaker magħmulin biss minn ingredjenti naturali u mhux miżjudin b'ingredjenti li jagħmlu ħażin għas-saħħa tagħna. Il-prodotti Loaker żommu f'moħħkom li huma magħmulin fil-fabrika tagħhom fil-muntanji tad-Dolomiti, fejn l-arja hija xotta u nadifa għalhekk il-prodotti tal-Loaker iżommu l-freskezza naturali. Jiena illum nissuġġerilkom illi max-xirja tagħkom u jekk tixtiequ dik ix-xi ħaġa tajba dejjem tagħżlu Loaker. Nidħlu lura fil-programm li mhux seri kol waħda. Ta' xejjed madwar il-mejda tal-ikel, id-direttur ħalong xogħod missuħa minn din in-naħa ħalli ma nidirx li jisni ħani kol waħdi. Eh? Jiġifieri issa hekk. Issa ġej Josef ħdejja għaw Diljen illum għaw Wemmi għaw Jurgen kollha ħajnaqru xi ħaġa. Imma dalwaqt ngħidulkom anke r-riċetti li għamilna fil-programm tagħna llum, però ser nieħdu telefonata fuq 212-279-15 jew 6 22-7915 ħanitkellmu magħkom it-telespettaturi u Peter jagħmilli sinjal jekk għandniex telefonata jew li ħalli inkunu nistgħu nitkellmu ma' xi ħadd minnkom it-telespettaturi. Hello! Hello! Good morning! Good morning! Ma' min qed nitkellmu? Ma' Josephine Ċappara ma' Ħażebbuġ. Josephine Ċappara minn Ħażebbuġ mhux l-ewwel darba li kellimna Josephine, hux vera? Le, kellimtkom xi darbtejn. Oh, mela, aħna nafuhom it-telespettaturi. Aħna nafuhom it-telespettaturi tagħna. Ekku, kif kien il-mili, Josephine? Mhux ħażin, ta' dak l-aqwa, dak l-aqwa. La mhux ħażin ifisser li huwa tajjeb. Kontent it-tifla? Tajjeb. Hekk tadduh il-miliet intom? Iva, iva mal-familja. Tajjeb, hekk huwa. X'ħaġa sabiħa li nadduh mal-familja. Kont rajt il-kompetizzjoni tiegħu ta' Peter?
Ma nafx li waħda. Li konna sajjarna mara, qed jorwilek bħalissa fil-kċina tal-ġimgħa l-oħra. Il-ġimgħa l-oħra jiena u Peter sajjarna risotto. Suppost. Kont imħabta ta' ma rajt. Mela ma rajt di. Suppost sajjarna risotto, jiena mil soppa. U Peter għamel viċin risotto, suppost, imma insomma. Mela, ħan idħlu lura fl-istudio, ħan urruk ritratt għal-kompetizzjoni ta' ritratt misterju, semmuwa. Taf tgħid li fejn huwa? Il-bot, naħsebux. Inti kont qed tissegwina dal-għodu jew issa bdejt tissegwina? Le, le, dal-għodu, insomma, daqqa dara u daqqa le, ma tafx inti x-xogħol tad-dar. Meta qablek qalt inna Thailand. Jiena ħa ngħidlek New Zealand, mhux New Zealand. New Zealand in-naħa l-oħra. In-naħa ta' fejn? In-naħa tal-lemin. Eh? Josephine. Ajli. Grazzi li kont magħna dal-għodu li ċempiltinna napprezza ħafna illi ta' Zelwan imma mhuwiex New Zealand, ta'? Ma jimpurtax. Grazzi ħafna. Insomma nixtieqlkom is-seda t-tajba. Tant iħollilek u l-eżistijak. Ħafna tal-għan kemm tar-radio kemm tat-televixin. Napprezza ħafna, ta', grazzi. Ma nixtieqlkom xejn, dejjem fuqkom. Grazzi ħafna, grazzi. U nawguralkom saħħa u paċi. Jalla jkollok sena ħafna qwa minn dawk illi s'issa kellek. Grazzi u tanti. Ciao, ciao, ciao. Mela, m'għandix iktar telefonati u xejk Peter, wasalna biex nibdew nikkonkludu il-programm tagħna llum. U fitxu konkludu għax qed inħoss il-bart. Qed inħoss il-bart għawżew. Ejwa, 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 ejwa. Imma vera, vera, vera l-bart. Mela, Josef, ħabib tiegħi tgħidilna x'għamilna u ma minniex hawnhekk qegħdin naraw dawn il-kreps li għamilna bil-fdalijiet li jkun fadal mill-ikel ta' jum il-miliet, ħafna jgħidu kien fadal l-ikel. U se nagħmel bih. Ejdinna naqra x'għamilna hawnhekk. Mela hemmhekk għamilna l-kreps tat-tiġiġ, tat-dundjan, jew tat-serdu, skont xej kollok. Ma pratikalment li għamilna minna l-pancake, lejna l-basal u zidna l-sweet corn u l-karotti, zidna il-laħam, tajni ħlistok ħalli il-laħam ma jinxiefx, u fl-axħar zidna dik innaqa krema biex taqqat kollox, u ħallini għat irriduċi ħalli ma jiġunix sogi u fl-axħar tajna dik inna għaturzina. Infakkarkom dejjem dak li qed jgħid Josef tistgħu terġgħu issegwuh fuq il-paġna tagħna tal-on demand one.com.mt u nirringrazzja lil Dorian Zara li taġġorna l-on demand tal-istazzjon tagħna u anke tal-programm Espresso u allura tistgħu terġgħu taraw dan il-programm aktar tard matul il-ġurnata. Mela, mbagħad għamilna l-kuskus. Hawnhekk iva għandna l-kuskus għandna plat vegetarjan. Forse għatu ideal dak li kun li kun jishtiq plat vegetarjan. Għanta fuq suġġeriment tal-telespettaturi, proset? Ma għawek għamilna l-kuskus, naqa spicy, pero kif spiegħajna mux li jahraq ħafna, bil-passolina, naqra felfel, paprika, basalotew, għanna il-ħalumi grillijat, naqra ċoħi mishwi, u bajda poġd biex jaqqat il-plat kollu, sadik dak li kun li jaqsama l-isfar joħroċu koll naqarani. Allura jaqgħet il-platt komplut. Proset Josef, issa fil-bidu ma tantx kellhom ħeġġa biex jagħtok applaws. Issa nittama lili kelles u li ħadd itmaħħhom. L-ewwel wieħed xaf xaf sieħbi. Proset, proset, proset lil Josef baldakkino. Għandek kull dritt, għandek kull dritt. Grazzi lil Josef Baldakkino, il-kok tagħna fil-programm tagħna Arta Tlieta, nirringrazzjak tal-impenn tiegħu, grazzi Josef. U jiena niltaqa' miegħek nhar it-tlieta, però minn qalbi nawgura lilek kull eżistijak. Is-sena t-tajba. Tant ieħor u l-kulħadd. Grazzi, ħbieb, wasalna fit-tmiem tal-programm tagħna llum. Grazzi lil dawk kollha li għajnuni biex nwassal il-programm ta' kuljum it-tnejn sal-ġimgħa jiena ma nkunx waħdi, vera li nidher quddiem il-kamera imma wara l-kamera hemm tim ta' nies li għajnuni biex nwassal dan il-programm fid-djar tagħkom ta' kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa mid-disa' u nofs sal-ħdax. Il-vaganzi t-tajba għal dawk kollha li qegħdin bil-vaganzi, infakkarkom li llum wara nofsinhar ser tibda Teresa Holidays Bonanza. U allura kuljum flok kalamita tistgħu issegwu it-tieni staġun ta' Teresa. Kuljum propri matul dawn il-vaganzi. Islim, il-ġurnata tajba, niltaqgħu għadha fid-disa' u nofs fil-għodu. Ciao.
David Azenti, The Gentleman's Clothing Store, Zabba Road, Vgura, and Valley Road, Birkirkara. Varjetta ta' ikel għal kull tip ta' parti mand Mannarino. 13 item għal 5 euros biss. Sempliċi, zur mannarino.com u ordna minn fuq sit elettroniku jew ċempel fuq 21-245-080. Liprinol, soluzzjoni għall-artrite u ġieħ fil-ġogi għażma jew inflammazzjoni. Liprinol, effettiv 150 darba aktar miż-żejt tal-ħuta. Liprinol, tajjeb anke għad-diabetiċi. Liprinol, issibu minn antispiżjara u lenin f'Malta u f'Għawdex. Pupi, edha niprepara l-pantomima ta' din is-sena. Binti Alice, flimkien mal-Minions, sejmorru fil-pajis tal-Meraviglia. Oh, mhix inkwitanti. Isma, jekk tridu titku daħka, fittxu waqta' u l-biljetti issa ta' fuq 2-1-2-2-3-3-4-7 jew www.activemalta.com. It-tfal ta' 12 snin jieħdu rigal. Alice u l-Minions fil-pajis tal-Meraviglia, fit-teatru tal-Università. La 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 la! Narakom! La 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 la!